64 logħba, goals galore u l-emozzjonijiet qawwija li ġġib magħha it-tazza tad-dinja. Illejla nilħu l-fulkru ta' dan kollu hekk kif il-qawwa tal-Ġermaniżi u l-forza tal-Arġentini jiltaqgħu fil-finali ġewwa l-istadium leġġendarju il-Maracanã. Din hija t-tielet darba li dawn iż-żewġ nazzjonijiet kbar se jkunu qed jissiltu kontra xulxin għall-ogħla onur fil-futbol mondjali. Rebħa l-Arġentina fil-finalissima tal-lejla tkun tfisser l-ewwel trionf tagħhom wara s-suċċess tal-1986 meta rebħu t-tazza tad-dinja fil-Messiku. Dakinhar f'konfront identiku għal dak tal-lejla, l-Arġentina qelbu t-tim Ġermaniż bl-iskor ta' 3-2 bil-protagonist ewlieni f'dik il-logħba jkun il-leġġenda Arġentin Diego Armando Maradona. 4 snin wara dawn reġgħu jiltaqgħu fl-Italja. Din id-darba t-tim Ġermaniż ħareġ minn fuq b'rebħa minima ta' 1-0. Kif jgħid il-Malti fuq 3 toqgħod il-borma u għalhekk ikollna nistennew ir-riżultati tal-lejla. Iżda min huma l-favoriti li jerbħu l-partitissima tal-lejla? Germany, because Argentina, I was in the Falklands 1984 and they tried to shoot me. Germany will win the game. 4-0. Argentina maybe actually. Germany. Min diskorja goes l-iktar? Il-Ġermanja, naħseb uniformu mal-aħjar. L-Arġentina. Germany, come on Germany. Bejnietom iż-żewġ ganti tal-futbol rebħu tazza tad-dinja 5 darbiet. Bil-Ġermaniżi jerbħu 3 darbiet u t-tim Arġentin jgħolli t-tazza darbtejn. Il-finali tal-lejla se tfisser ukoll konfront bejn iż-żewġ kontinenti rispettivi. Fil-fatt din hija l-10 finali bejn pajjiż Ewropew u ieħor Sud-Amerikan, bis-Sud-Amerikani joħorġu minn fuq f'7 mid-9 partiti preċedenti. Madankollu l-Ewropej b'kollox rebħu t-tazza tad-dinja 10 darbiet, darba aktar mir-rivali tagħhom. Dan fil-waqt li fl-aħħar konfront bejniethom 4 snin ilu, l-Arġentina mexxija minn Maradona sfaw eliminati wara telfu miljanti ta' 4-0. Dan kollu għandu jikkontribwixxi għal finali eċitanti bejn żewġ nazzjonijiet li akkosta kollox iridu jgħollu t-tazza tad-dinja.